Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Joseph Mazzini. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misterja qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex aħna li lilna ħafna imtaqla u imjasra mill-madma ta' dnub naqilgħu il-ħelsien bit-twelid ġdid ta' ibnek li qegħdin nistennew, Kristu Ġesu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jasal żmien, oraklu tal-Mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda ikun salf u Iżrael jammar fi żgur, u dan hu l-isem li jsejħulu il-Mulej is-sewwa tagħna. Għalhekk arawhom ġejjin jiem, oraklu tal-Mulej, meta ma jgħidux iżjed, daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella lil ulied Iżrael mill-art tal-Eġittu, imma daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella u ħareġ in-nisel ta' dar Iżrael mill-art tat-Tramuntana u mill-artijiet kollha li fihom xerridhom, imbagħad jistgħu jagħmlu farthom. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek ngħidu. Għaxu jeħles l-fqir u jsejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu, iħen għaddajjef u l-fqajjar il-ħajja tal-fqajrin isalva ngħidu tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Imbirek il-Mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, imbirek għal dejjem ismu msebbaħ, timtela l-art kollha b'sebħu. Amen, amen, ngħidu tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Inqumu bil-wifqa. O mexxej tad-dar ta' Iżrael li tajt il-liġi lil Mosè fuq is-Sinaj, ejja ifdina bil-qawwa ta' drijek. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret omm bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust ma rieċi xandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbej tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu l-anġlu tal-Mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija,
Għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla Mana. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies jippreżentalna dan it-turbament, id-dubju li kellu Giuseppi quddiem il-misteru tal-inkarnazzjoni. Giuseppi li kien raġel ġust, li ħajtu raġel ġust fisser hija dejjem mibnija fuq il-kelma ta' Alla. Imma meta jintebaħ b'dak li seħħ f'Marija, mhux tant jiddubita, imma jibża biex jidħol għal din il-missjoni hekk kbira. U għalhekk l-anġlu tal-mulej jgħidlu dawn il-kelmiet: tibżax tilqa' għandek lil Marija. U dan huwa l-appell li l-mulej qed jgħid lili u lilek dalgħodu. Għax tfisser tilqa' lil Marija għandek? Tilqa' lil Marija għandek, Marija qatt mija l-persuna li hija weħida. Imma fejn tidħol Marija, Marija hija dik li tdaħħal, li twassal lil Kristu, li huwa id-dawl ta' kull bniedem. Marija hija dik li turina li Alla mhuwiex il-bogħod minn ħajjitna, imma qriet qrib tagħna. Alla hu l-Emanuel, Alla magħna. Alla huwa id-dawl li jdawwal id-dlamijiet tad-dnub tagħna. U fejn nistgħu nsibu lil Marija? L-isem ġdid ta' Marija llum huwa Knisja. Il-Knisja tkompli l-istess missjoni ta' Marija. Tkompli permezz tas-sagramenti, permezz tax-xandir tal-kelma, tkompli twasslilna il-preżenza ta' Ġesu fostna. Ma ħafna drabi jista' jiġrilna li għax aħna aljenati jew għabbijin b'ħafna taħbejt ma nilqgħux lil Marija. Ma nilqgħux il-kelma li twasslilna l-Knisja. Għax il-kelma li twassal il-Knisja mhijiex tagħha, imma hija l-kelma ta' Ġesu. Ejjew nitolbu wiela lil Marija din il-grazzja, ejjew nitolbuh lil San Giuseppe biex aħna wkoll bħalu narfu nilqgħu fid-djarna il-preżenza ta' Alla. Il-mulej Ġesu waler imnissel minn David biex iġġib il-ġustizzja u s-sliem. Ferħanin bil-miġġija tiegħu li jew fil-qrib nitolbu lil Alla l-Missier jibgħat lill-Ibnu ħalli salvana u ngħidu flimkien: ejja mulej Ġesu. Inti għarraft l-isem ta' ibnek lil Giuseppi ir-raġel ġust.
kabbar il-fidi tal-poplu Nisrani fil-qawwa tiegħek bħala Salvatur nitolbu. Ejja, inti tisma' l-krib tal-maħqurin tiegħek, għamel ġustizzja ma' minnu imżeblaħ jew qiegħed isofri nitolbu. Inti ried li Giuseppi jilqa' lill-ibnek Ġesu u lill-ommu Marija bil-fidi. Ejn lill-ġenituri jilqgħu kull ħajja ġdida bħala don tiegħek li ġġib magħha barka u ferħ nitolbu. Int Alla magħna l-Emmanuel, enna ngħixu bil-fedeltà għad-dawl ta' żjara tiegħek nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej dawwal bil-kelma tiegħek, bil-preżenza tiegħek il-familji tagħna. Nissel fihom il-paċi mixtieqa u għati l-għajnuna lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla inti situ l-mexxej tagħna, il-poplu tiegħek ejja biex tifdina bil-qawwa tal-umanità għad-disa ta' ibnek li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fġieħ ismek mulej se nofrulek is-sagrifiċċju biex naqilgħu il-grazzja tiegħek u jkun jistoqilna sehem mill-ħajja bla tmiem ta' ibnek li miet biex ħeles lilna mill-mewt Kristu Ġesu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni stennietu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxibli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ejda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub b'imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Naħsbu mulej fuq it-tiba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek biex nitħejjew kif jixraq għal festi solenni li ġejja tal-feddejtana Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Għandi avvejs importanti, propju il-bieraħ tard bil-lejl, ċemplu li biex jinformawna li nhar it-tnejn li ġej matul il-qoddisa ta' 8:30 se jasal hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu il-lampa bid-dawl ta' Betlem. Din xi tkun? Din hija lampa speċjali li kull diversi snin tinxtel mill-grotta ta' Betlem, mill-post fejn twilet is-Salvatur tagħna Ġesu, imbagħad iddur diversi pajjiżi fl-Ewropa u fid-dinja biex twassal dan id-dawl ta' Kristu, id-dawl tal-paċi. U għalhekk inħeġġiġkom biex min irid nhar it-tnejn jista' jġib miegħu fanal ċkejken, s'intendi bix-xema, biex imbagħad jinxtel il-fanal tiegħu u jieħu dan id-dawl id-dar biex iżommu mixawl fil-miliet. U għalhekk min irid tnagħmel appell xerdu anke dan l-avviż ma' min tiltaqgħu nhar it-tnejn tkunu tistgħu tiġu tinxtel il-lampa hawnhekk mid-dawl ta' Betlem f'dan is-santwarju, imbagħad minn hawnhekk intom tkunu tistgħu tieħdu fid-djar tagħkom dan id-dawl tal-Mulej Ġesu. Bħala qatt simbolu u talba lil Mulej biex id-dawl tiegħu jidħol tassew fil-familji tagħna. U għalhekk ejjew npoġġu l-familji tagħna biex kif smajna fil-Vanġelu kull familja tagħmel bħal Ġuseppi. Tiftaħ beraħ il-bieb ta' dara għal preżenza ta' Marija li twassal lil Kristu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.